Ix-xogħol li qed isir minn pajjiżna brabta mal-investiment fejn tidħol l-enerġija rinnovabbli ġie nnotat b'sodisfazzjon mill-Kummissarju Ewropew għall-Enerġija Kadri Simpson fi żjara li qed tagħmel f'pajjiżna. Simpson iltaqet mal-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli u flimkien iddiskutew il-pjanijiet ta' pajjiżna fejn tidħol l-enerġija rinnovabbli. Fost l-oħrajn huma żaru uħud mill-installazzjonijiet tan-netwerk tal-elettriku tal-Ena Malta u l-Interconnect Malta li hija l-kumpanija tal-Gvern li qed tiżviluppa tieni interconnector bejn Malta u l-Italja. Waqt dawn iż-żjarat Simpson innutat il-potenzjal li għandu pajjiżna f'dan il-qasam. I had a chance to see the first interconnector that connects Malta with Italy. And we had a good discussion with Minister Talli to discuss the further expansion of this interconnection to the second phase. Hija nnutat ukoll l-importanza tal-fondi Ewropej b'mod partikolari mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali tal-investiment se jwassal biex pajjiżna jgawdi minn aktar stabilità fil-provvista tal-enerġija. Id-delegazzjoni saret ukoll lejn Malta fejn se tara l-investiment ta' 9 miljun euro sabiex isaħħaħ il-netwerk billi tikber il-kapaċità biex laħaq mad-domanda tal-elettriku ta' pajjiżna li dejjem qed tikber. Il-Ministru Mirjam Dalli spjegat ix-xogħol li qed isir brabta mal-enerġija rinnovabbli. Ewlenin fosthom ix-xogħol li għaddej fuq it-tieni interconnector, il-xogħol li għaddej biex ikollna offshore renewables f'pajjiżna u x-xogħol li qegħdin nagħmlu bħalissa biex naraw li ninvestu f'sistema ta' storage ta' enerġija fil-batteriji. Hija nnotat li dawn il-proġetti jistgħu jpoġġu lil pajjiżna bħala katalist fis-settur tal-enerġija rinnovabbli. Din iż-żjara mill-Kummissarju għall-Enerġija Ewropew ġiet jum qabel il-ħamis jingħata bidu għal Med9 fejn f'pajjiżna se jiltaqgħu il-Ministri tal-Enerġija tal-Mediterran.